Raġel ta' 26 sena weħel 12 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara l-instab ħati li 4 snin ilu b'negliġenza fis-sewqan ikkawża l-mewt ta' missier ta' żewġt itfal. Il-każ kien seħħ fit-triq il-Marfa fil-Mellieħa viċin il-bajja tal-Għadira. Il-Qorti semet kif il-missier Andre Debattista li dakinhar tal-każ kien f'sit tal-camping ħalel bintu fl-latrina. Minnu fih ġiet karozza missjuqa minn Jonathan Hili u tajritu. Il-missier kien ingħata l-ewwel għajnuna fuq il-post minn tabib l-insert għaddej, iżda sfortunatament ftit tal-ħin wara huwa ġie iċ-ċertifikat mejjed. Bint il-vittma li għaddiet minn trauma xedet li mal-impatt hija nfexxet tajjat u ssejjaħ lill-missiera. Min-naħa l-oħra l-avukati ta' Hili qalu li l-klijent tagħhom kien għaddej minn żmien diffiċli fil-perjodu meta seħħ il-każ u saħansitra kienet imur għand psikjatra. Il-Qorti ordnat ukoll is-sospensjoni tal-liċenzja tas-sewqan ta' Hili għal 6 xhur. L-avukati Franco De Bono u Jason Azzopardi iddefendew lil min tajjar lill-missier ta' żewġt itfal. Herbert Żammit Kordina ta' 33 sena kellu sentenza ta' 3 snin ħabs ikkonfermata wara li kellu relazzjoni sesswali ma' tfajla ta' 14-il sena. Żammit Kordina kien talab li titnaqqaslu s-sentenza wara li l-ewwel qorti sabitu ħati li kellu relazzjoni sesswali ma' tifla li kienet tgħix fl-istess raħal fejn kienu jgħixu hu u martu. Minkejja li t-tfajla stqarret l-akkużat kien jgħaddi għalija bil-karozza u flimkien immorru f'postijiet imwarba u li kellhom x'jaqsmu sesswalment, flimkien 5 darbiet, Żammit Kordina ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u qal li martu kienet irrappurtatu bit-tpattija tal-li telaq mid-dar. L-Qorti tal-Appell ippreseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera qiset il-verżjoni ta' tfajla bħala waħda vera b'deskrizzjonijiet ċari. Il-Qorti ċaħdet li titnaqqas is-sentenza tal-akkużat għaliex il-fedina penali tal-akkużat ukoll hija diġà imtabna. Raġel deskritt li jbati minn problemi serji ta' saħħa mentali se jinżamm taħt arrest preventiv fl-isptar Monte Carmeli wara li ġie akkużat li kiser il-libertà proviżorja meta ħareġ f'ħin li suppost kien ġewwa biex imur għall appuntament ta' saħħa mentali. Ir-raġel li kien inħeles mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet dwar akkużi ta' vjolenza domestika kien fi triqtu lejn l-isptar Monte Carmeli fis-sigħat li suppost kien id-dar bħala parti mill-kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti meta ġie mwaqqaf waqt roadblock tal-pulizija. Huwa ġie arrestat fuq il-post u akkużat li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. L-avukati difensuri qalu li l-problemi tas-saħħa mentali tar-raġel huma evidenti u l-akkużat kien għadu bil-karta tal-appuntament ta' Monte Carmeli fidejh sal-ġimgħa filgħodu meta kien preżenti fl-awla u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Ir-raġel ma natax il-ħelsien mill-arrest iżda l-qorti laqgħet it-talba tad-diviża li jinżamm fit-taqsima forenzika tal-Isptar Monte Carmeli. Raġel nstab ħati li ma ħallax il-manteniment kellu sentenza tiegħu mibdula minn waħda ta' priġunarija effettiva għal waħda ta' multa. Fl-istadju tal-appell il-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera intqal kif ir-raġel naqas milli jħallas il-manteniment lil martu f'Awwissu u f'Settembru tal-2018. Intqal kif qal Sajd Ali Zawaja jaħdem bħala qassis fil-moskeja u għal xi żmien ma kienx qed jirċievi il-paga. Minkejja dan ta' xi flus lil martu iżda naqas iħallas dak kollu devut. Minflok il-Qorti tal-Appell ordnat li r-raġel iħallas multa ta' 150 euro fil-waqt li l-imħallef aċċennat li bl-ebda mod miet ikkoraġġixxi biex xi ħadd jinjora l-obbligi tal-ħlas tal-manteniment.